Il-Prim Ministru Joseph Muscat u Jorgen Fenek sit il-kumpanija 17 Black u l-persuna suspettata li kien il-mandant fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja batu lil xulxin għatta messaġġi amikevoli. Din il-korrispondenza kienet għaddejja anke fil-perjodu li Fenek kienet jitqis bħala suspettat ewlieni fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja fil-waqt li Muscat kienet jirċivi l-aħħar aġġornamenti mis-servizzi tas-sigurtà. Dan kollu kien żvelat mis-sit lavinmalta.com. Oriġinarjament il-Prim Ministru qal li ltaqa' l-aħħar ma' Jorgen Fenek aktar minn sena ilu, iżda riċentement ammetta li ltaqa' miegħu soċjalment ftit ta' xhur ilu saħansitra din is-sena stess. Madankollu ma tax aktar dettalji dwar dawk il-laqat riċenti lill-midja. Isem Muscat diġà semma mill-istess Jorgen Fenek appena n-negozjant kien arrestat l-ewwel darba u ta' l-ewwel stqarrija lill-Pulizija. F'nofs il-kriżi nazzjonali li bħalissa dej minna l-pajjiż, Lavinmalta batet mistoqsijiet għar-reazzjoni tal-Prim Ministru, iżda dawn baqgħu mhux imwieġba.